Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali l-kap nazzjonalista Alex Borg kien ħareġ bil-kitba li l-gvern kien qed jaħbis żieda ta' madwar biljun euro fid-dejn nazzjonali f'xahar wieħed biss biex jiġġustifika kliemu u kien qatt ixejjer karta bi-statistika tal-Bank Ċentrali Ewropew li ma kellax taqsam xejn mal-dejn konsolidat tal-Gvern Malti. L-istess Bank Ċentrali Ewropew ukoll qal l-istatistika kienet żbaljata madwar 600 miljun euro. Il-kap nazzjonalista iżda qatt ma talab apoloġija għal dan l-ingan lejn l-elezzjoni ġenerali wis inqas irtira l-akkużi li għamel kontra l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li skontu kien kompliċi fil-ħabbi ta' ċifri fuq id-dejn nazzjonali. Issa stqarrija oħra tal-NSO indikat kif fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena id-diskrepanza bejn il-ħruġ u l-infiq tal-Gvern kienet tanqas minn 178 miljun euro jew medja ta' 36 miljun euro fix-xahar jirriżulta li żieda fid-dejn nazzjonali lanqas f'sena waħda ma laħqet il-biljun euro. Bekk għal darb'oħra din l-istatistika uffiċjali ġib fix-xejn anke kull propaganda oħra li attwalment qed jimbuttaw l-esponenti nazzjonalisti li l-gvern xtara il-voti bi spiża straordinarja matul il-kampanja elettorali li għaddiet. Fil-fatt matul Mejju li għadda l-ispiża rikurrenti tal-gvern żdiedet b'1.7% biss, simili għal dik tas-sena ta' qabel, bil-maqlub fi frar tal-2013 fil-kampanja elettorali qabel il-bidla fil-gvern Gunzipien kien żied l-ispiża rikurrenti bi 11.3% jew 7 darbit iżjed minn din is-sena. Fi frar tal-2008 f'kampanja elettorali oħra, il-Gvern Nazzjonalista kien sansitra żied l-ispiża rikurrenti b'16.1% jew bi kważi 10 darbit tal-lum. Sadattant l-istatistika tal-NSO uriet li fl-ewwel xhur ta' din is-sena l-ispiża kapitali irdupjat minħabba proġetti bħat-tieni interconnector kif ukoll il-kisba mill-ġdid ta' Manuel Island. Żdiedet ukoll l-allokazzjoni fuq benefiċċji soċjali madwar 75 miljun euro minħabba titjib fil-pensjonijiet u fiċ-Children's Allowance. Minn barra hekk tjiebu wkoll il-pagi tal-ħaddiema fis-servizz pubbliku.